Joseph Muscat qal li Lawrence Gonzi kellu jressaq mozzjoni ta' fiduċja minħabba l-istil ta' tmexxija tiegħu. Il-Prim Ministru huwa ostaġġ tas-siġġu tal-poter. U llejla ħajoħroġ ikanta l-vittorja, imma si oħra, għada, pitada, ġiem oħra, xahar ieħor ħajerġa' jiġi fl-istess sitwazzjoni, fl-istess problema, anzi problema u sitwazzjoni għarsu l-Prim Ministru. Stil ta' tmexxija ta' Gonzi PN li ġab lil dan il-gvern dipendenti fuq maġġoranza difettuża. U d-difett ma jinsabx f'xi membru tal-Kamra, id-difett jinsab fl-istil ta' tmexxija ta' Gonzi PN. U m'hemm xejn minn dak li smajna u li rajna fil-jiem li għaddew li jindika li dan l-istil ta' tmexxija ħajjitbiddel b'xi mod. Minn mindu faqet il-kriżi, Lawrence Gonzi evita kollox milli jitkellem fuq minn fejn oriġinat il-problema tiegħu u jekk jaħseb li l-poplu hemm barra m'għandunax sejjer żbaljat. U fil-verità ninsabu back to square one. Back to square one bi Prim Ministru illi llejla daħalaw bi problema u ħajoħroġ mija. Dan għaliex jekk kien hawn xi dubju llejla dan il-gvern, dan il-Prim Ministru ma solva assolutament xejn mill-problemi tiegħu. Joseph Muscat irrefera l-benchmark il-ġdida li għamel Lawrence Gonzi li qal li jrid vot ċar. Benchmark għal Joseph Muscat li ma tistax tgħod biss għal dan il-vot u li l-oppożizzjoni se żommu accountable għalih tul il-leġislatura kollha. Fid-diskors tiegħu Joseph Muscat irrefera d-deċiżjoni li Gonzi jieħu taħt idejh l-intern u l-kunsilli lokali. Qal li għalkemm Gonzi jaf li dinja sitwazzjoni mhijiex tenibbli, ippreżenta ruħu fil-Parlament mingħajr ma ħatar segretarju jew ministru fuq dan biex ma jkollux żbroff ieħor. U ġie hawnhekk mingħajr ma ħatar ministru jew segretarju parlamentari sempliċiment biex ma jkollux żbroff ieħor illum. Jiġifieri tant kemm huwa ostaġġ tas-sistema tiegħu stess il-Prim Ministru li laqqas kellu l-kuraġġ illi wara illi kellu riżenja ta' Ministru jagħtina is-soluzzjoni permanenti għal kumplament tal-leġislatura. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li la Lawrence Gonzi żamm taħt idejh l-intern għandu jgħid li ma' mod se jkun differenti fl-immaniġġjar tal-immigrazzjoni irregolari, x'pożizzjoni se jieħu dwar l-Unjen tal-Pulizija u għandu jgħid meta se tkun implementata il-Freedom of Information Act. Lawrence Gonzi għal Joseph Muscat għandu jgħid se jiġri dwar il-każ ta' Stephen Spiteri wara li dikjarazzjonijiet ta' Carmine Fsut Bonnici kienu miċħuda mill-familja ta' żagħżugħ. Joseph Muscat qal li Gonzi PN qiegħed biss jipposponi il-problemi. Meta inti ma tarafx problema, meta tibża illi tindirizza b'mod deċiżiv, inti hemmhekk tkun qiegħed tieħu l-ikbar pass biex ma ssolvijiex dik il-problema. U din hija trait konsistenti fis-sistema Gonzi PN, illi il-problemi tipposponihom imma lil pajjiż qed jagħmillu disservizz enormi il-Prim Ministru.